Maltopja hija board game bġirja kontra l-ħin fit-toroq Maltin. It-tim tagħna ltaqa' ma' Karl Xikluna sabiex jiddiskuti l-importanza tal-lob simili bil-Malti fit-tħaddim aħjar tal-lingwa. Maltopja hija logħba oħra l-kollox Maltija li saret bis-sem tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. L-isem ta' Maltopja ħareġ għaliex din il-logħba hija għal kollox fuq Malta. U anke ridna noħorġu xi ħaġa fuq it-toroq, il-ġeografija ta' Malta, il-mezzi ta' trasport, it-traffiku, affarijiet li huma attwali u li ħafna nies jgħixuhom u jistgħu jirrelataw ħafna magħhom. Din il-logħba tikkonsisti minn mappa tal-Gżejjer Maltin u li fuqha naraw il-bliet u l-ħula ewlenin li nsibu fihom. Fuq il-bord ta' Maltopja insibu toroq, roundabouts, bus lanes, modijiet li bihom jistgħu jgħaddu ir-roti u anke traġitti bil-baħar. Dawn il-plejers jużaw mezzi ta' trasport differenti tal-għażla tagħhom u biex bekk ikun jistgħu jaraw jiddeċiedu huma stess minn fejn l-aħjar li jgħaddu biex jagħmlu l-qadjiet tagħhom. Kull vettura, kull mezz ta' trasport għandu regoli abbinati miegħu u allura għandu wkoll il-vantaġġi u l-iżvantaġġi tiegħu. Il-mappa ta' Maltopja ma fiha l-ebda bidu u tmiem, iżda maqsuma f'6 reġuni differenti, ħalli il-plejers ikun jistgħu jibdew minn reġun differenti. Imbagħad joħolqu l-istrateġija tagħhom sabiex jagħmlu l-qadjiet tagħhom sakemm tispiċċa l-logħba. Minn barra l-mappa tal-Gżejjer Maltin u l-bliet u l-ħula indikati fuqha, insibu wkoll indikati diversi binjiet prominenti li nsibu fil-Gżejjer Maltin, bħal pereżempju il-Freeport, il-tempji ta' Ħaġar Qim u tal-Imnajdra, l-Isptar Mater Dei, it-Torri l-Aħmar li nsibu fil-Mellieħa u anke l-Olja ta' Salvatur ġewwa Għawdex. Fil-Kars tal-Bliet u l-Ħura wkoll insibu sitwazzjonijiet ħelwin illi ngħaddu minnhom aħna lkoll fil-ġurnata tagħna. Pereżempju, tkun għaddej minn xi raħal u tinserta il-monti ta' dak il-post partikolari. U allura tiddeċiedi li tieqaf hemmhekk biex tmur tara x'hemm u forsi tixtri xi ħaġa mill-monti. Każ ieħor jista' jkun li tinserta l-ħin tal-iskola u allura jkollok tieqaf sakemm tistenna l-itfal biex sakemm jgħaddu biex joħorġu jew jitlu l-iskola. Barra minn hekk insibu wkoll cards tal-avvenimenti speċjali li nsibu fil-bliet u l-irħula. Dawn l-avvenimenti speċjali jistgħu jkunu pereżempju il-Festa tar-Raħal, jew inkella xi festival tal-logħob tan-nar, jew il-Karnival. Dawn il-cards speċjali ikun hemm informazzjoni konċiża fuq dawn l-avvenimenti, ġifieri fiex tikkonsisti il-Festa tar-Raħal, jew inkella l-Festival tan-nar, jew inkella fil-Karnival, xi jsir u ma jsirx. Element ieħor edukattiv huwa l-istrateġija li wieħed irid juża biex jagħmel il-qadjiet tiegħu fuq il-bord. Ġifieri minn fejn l-aħjar li jgħaddi, jekk jaqbillux jieħu traġitt mill-baħar, jekk jaqbillux jgħaddi mill-bus lane. Ovvjament dan kollu ikun jiddependi mill-mezz ta' trasport li jkun għażel. Fuq kollox, din il-logħba hija logħba li taqqat lil-tfal u lil-plejers madwar mejda u tħeġġeġ aktar komunikazzjoni bil-Malti. U dan ovvjament anka japplika kemm għal persuni Maltin u anke għal barranin li jkunu qegħdin jitalmu l-Malti. Għaliex logħba bħal din tinvolvi ċertu qari kemm tal-cards u anke komunikazzjoni bejniethom bil-lingwa Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.